Il-proġett ta' monitoraġġ fuq il-livell taż-żokkur fuq tfal sa 16-il sena li għandhom id-diabete tat-tip 1 ser jibqa' dej b'mod indefinit. Id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa sostna dan fil-Parlament it-tnejn wara nofsinhar. Irrid ngħid illi dal-proġett pilota tal-glucose monitors kien suċċess u allura mill-ewwel ta' wissu meta kien programmat li jispiċċa dan il-programm ħajkompli għaddej b'mod kontinwu. Il-programm bħalissa qed igawdu minnu mal-160 persuna li huma dipendenti fuq l-insulina. Il-proġett li beda fi frar intlaqa b'mod tajjeb ferm u ntwerriet ix-xewqa biex dan il-proġett ikompli għaddej hekk kif kien bħala proġett pilota. Permezz ta' dan is-servizz dawn il-persuni m'għandhomx għalfejn joqogħdu jittaqbu aktar f'subajhom biex jaqraw il-livell taż-żokkor. L-uffiċjal mediku fil-Ministeru tas-Saħħa Dr. Dennis Vella Baldacchino qal li permezz ta' dan il-monitoraġġ il-livell taż-żokkor tal-persuni ikun aħjar u skont mitlub minn saħħet il-bniedem. Kien hemm aktar awareness għax meta bniedem qed jiekol qed jara immedjatament il-livell taż-żokkor jirrifletti ruħu ta' dak li qed jiekol, mela ikkontrollaw dak li qegħdin jieklu. Innota wkoll kif it-tobba raw avvanz fil-livelli tal-pazjenti kollha minħabba dan il-monitoraġġ. Li nistgħu ngħidu hija li anke bħala tobba raw kollha li improvement fil-livell tad-demm taż-żokkor. Hemm dak it-test tad-demm aħna jgħidulu l-HbA1c li huwa test serju li jgħidlek eżatti l-livell taż-żokkor kif inhu u dawk improvjaw fil-participanti kollha. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija kontra d-Diabete iffurmata minn persuni raba ta' minn għandu d-diabete laqgħa din l-aħbar sabiħa. Il-President tal-Aqda Chris Delicata innota kif il-partiċipanti esperjenzaw titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom u laqgħa l-fatt li dan il-proġett ta' monitoraġġ issa mhux se jibqa' bħala proġett pilota iżda wieħed li se jibqa' għaddej. Ir-reazzjoni tagħna hija waħda pożittiva, f'daw l-aħħar 6 xhur rajna it-tibdil fil-kwalità tal-ħajja ta' dawn it-tfal minn l-età ta' 16-il sena l-isfel titjib fil-kontroll tad-diabete tagħhom, titjib anka fl-andament tal-ħajja tagħhom.